Fl-ħarsijat kien 456 kaċ ta' COVID-19. bil każijiet attivi jessa telaw għal 4666 168 persuna fi' umil-COVID fl-ħar 24 sija. Fortunatamente bejn il-ġima u s-sebt ma mitħat kaġuni tal-imxija bl-ammont ta' vitmi ba' dak ta' 740. Fl-ħar ħames tijem pajizna ra' 10 vitmi tal-virus. Sal-ħamis fl-isptar mater dej kienem 65 persuna pozittiva l-virus bi 30 minnom għandhom is sintomi b'35 persuna oħra testjaw pozittiv wara li s-serilom test għabel ġew rikoverati fl isptar fost l ammont totali zewċ personi jinsabu fit taqsima tal-kura intensiva kaġuni tal-Covid-19. Fl-ħarijem dal l-istazzjon irċiva numru tal-menti minn antanzjani li kellhom appuntamenti biex jieħdu it-tilqima iżda meta marru fejn indikat un sabu il-bibien maluqa dawk li tkellmu mana l-mussew li kunem informazzjoni zbaljata papel l-autoritajiet biex ma jħorġux anzjani fl-eqel ta' xemx ta' għara nofsenara. Intant, tul il-program NetLive, il-professur Charmin għauċi konfermat li t-siru medja tal-fejn swap test kol-jum, bis-self-test ma jaddux ma dan l stessa monte jappellat biex wieħed joqgħod attent fejn imur biex jevita l folol u ikun issuġġerit biex wieħed jilbes il-maskra fid-dawl taż-żieda tal-każijiet.